Stabbiliment ta' divertiment f'Paċeville ċaħat li tfajla ta' 16 sena infettata bil-coronavirus żaret l-istabbiliment waqt li kienet bi kwarantina. Dan wara xnijat fuq il-medja soċjali li allegaw kif it-tfajla li kienet il-5 każ tal-coronavirus f'pajjiżna m'għamlitx kwarantina u żaret l-istabbiliment Shadow f'Paċeville. F'istqarrija, is-sidien tal-istabbiliment ikkonfermaw mal-familja li dan mhux minnu u li t-tfajla ma kienx ġewwa l-istabbiliment. Qalu li kieku tfajla kienet Paċeville ma kienx titħalla tidħol fl-istabbiliment minħabba li hija taħt l-età. Intant sigħat wara li l-Prim Ministru ħabbar sensiela ta' miżuri ġodda kontra t-tixrid tal-coronavirus mal-ewwel bdew jitħassru attivitajiet tal-massa li kien maħsub li jiġu organizzati fil-jiem li ġejjin. Il-pellegrinaġġ nazzjonali ta' Redentur tal-Isla li kellu jsir fl-20 ta' Marzu ġie pospost tal-21 ta' Ġunju. L-Arċipret tal-Bażilika tal-Isla Don Robin Camilleri qal li wara konsultazzjoni mal-Arċisqof Charles Scicluna ittieħdet din id-deċiżjoni minħabba li kienu se jinqabżu l-2000 persuna kif iffissat bil-miżura mħabbra mill-Gvern. Intant ħassret ukoll il-festa ta' San Giuseppe tar-Rabat li kellha tiġi ċċelebrata bil-kbir din is-sena minħabba l-150 anniversarju mindu San Giuseppe kien ipproklamat patrun tal-Knisja Universali. L-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe flimkien mal-Patrijiet Franġiskani, l-għaqda mużikali l-Adam u l-għaqda tan-nar 17 ta' Marzu qablu li jikkanċellaw il-festi esterni. Fuq pariri tal-awtoritajiet ħassru wkoll il-festi li kellhom isiru fil-beraħ f'ġieħ San Patrizju f'San Ġiljan u anke fil-Florjana. Il-Kunsill Lokali Furjanis qal li fid-dawl tas-sitwazzjoni preżenti ħassar l-attività fil-beraħ il-ħadd sabiex tiġi minimizzata kull possibilità ta' riskju. Intant bosta attivitajiet oħra ġew posposti fosthom il-Ormi Music Festival li kellu jittella f'Mejju li ġej. Il-Caritas ukoll ħassret konferenza nazzjonali dwar l-epilessija li kellha ssir is-sibt li ġej f'lukanda ewlenija f'Buġibba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.